F'inizjattiva favur il-ġlieda kontra l-litterizmu l-Kunsill Lokali ta' Ħalqormi nida l-ewwel book box minn fejn persuni li jżuru ġnien Federico Maple jistgħu jisselfu l-kotba. L-idea li hija simili ħafna ta' librerija taħdem billi persuna titfa' ktieb fil-book box u jieħu wieħed lura. Il-Kunsill Lokali ta' Ħalqormi ħadem sabiex idaħħal dan il-konċett innovattiv u edukattiv għaliex fi kliem is-Sindku Rozjen Kutajjar l-edukazzjoni hija l-prijorità assoluta. Il-proġett jinkludi wkoll żona fejn it-tfal jistgħu jitalmu u jaqraw u fl-istess ħin jiddevertu. Fil-fatt b'dan il-proġett il-Kunsill qed jimmira li jkompli kattar fit-tfal l-imħabba l-qari. Il-book box ġie installat quddiem l-Iskola Primarja San George Kulleġġ San Ignazju. Għaldaqstant l-allima li jgħalmu f'din l-iskola ħajkunu jistgħu jagħmlu użu minn din iż-żona ta' tagħlim billi jagħmlu sessjonijiet ta' qari ta' stejjer f'ambjent rikreattiv li jmur lilin mill-erba' ħitan tal-klassi. Ġew installati wkoll kameras biex dan il-proġett ikun imħares mill-vandaliżmu kif ukoll biex tkun imħarsa s-sigurtà ta' tfal li jkunu qegħdin fil-ġnien. Sa dan it-tant is-Sindku ta' Ħalqormi ħabbret li sar ukoll titjib tal-faċiltajiet tal-bandli biex jikkumplementaw ma' dan il-proġett.